San Gaetano huwa waħdu meta jġibuh f'ċertu statwi li besta bate bil-bambin. Dan għandu l-unika moment qaddis illi meta l-Madonna tagħtu l-bambin lejlet il-miliet. Fl-14 ta' Settembru din is-sena l-Patrijiet tat-Teatini ċċelebraw il-500 sena mit-twaqif tagħhom. Wieħed mill-4 fundaturi huwa San Gaetano, protetturu l-mimmi ta' jnejn il-Ħamruniżi. Il-patrun tal-Ħamruniżi se jinżel fl-istorja u jittieħed pellegrinaġġ mill-Bażilika San Andrea delle Valle għal Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan, l-ewwel darba li vara artistika Maltija se tkun qed tagħmel dan. Din l-okkażjoni hija okkażjoni mhux biss għall-poplu tal-Ħamrun, imma wkoll anke għall-poplu Malti. Għaliex hawnhekk kif qegħdin taraw f'din l-istatwa hemm l-artiġanat Malti. Fejn aħna qegħdin naraw din l-istatwa ta' Carlo Darmanin, hija statwa storika barra li għandha l-valur reliġjuż tal-poplu Ħamruniż, imma wkoll anke bħala arti. Il-vara ta' San Gaetano għalissa fil-parroċċa dedikata lilu fil-Ħamrun sakemm jibda triqtu lejn Ruma. Imżanżan pedestal restawrat li la darba jibda l-vjaġġ lejn San Pietru f'Ruma se jittieħed b'kollox mill-vara sal-bankun, pedestal u l-bradella. Il-pedestal waħdu jiżen man 9 tunnellata, il-vara b'kollox tiżen mat-tunnellata. Ir-restawr tal-pedestal sar bis-saħħa tal-benefatturi li jħobbu l-parroċċa u fost oħrajn anke bil-fondi li l-parroċċa kisbet mill-Arts Council. Però waħda mill-isfidi kienet propju it-toqol ta' dan il-pedestal li għandek kważi 9 tunnellata li aħna ridna nollu u nniżlu sabiex naħdmu madwar il-pedestal u nikkonservawh u infatti anke kellna nixtru tamira apposta propju għal dan il-pedestal. Wara din il-biċċa xogħol kbira l-Arċiprit tal-Ħamrun Don Walter Kawki fisser ukoll bħala prezzjuża l-ħidma tal-fratelli li jieħdu ħsieb l-istatwa ta' San Gaetano u tar-reffija li jridu jerfgħu wkoll il-vara waqt il-pellegrinaġġ mill-Bażilika San Andrea delle Valle għall Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan. Ġraja storika li se tara anke li żewġ banet Ħamruniżi, l-Għaqda tal-Mużika San Gaetano u s-Soċjetà Mużikali San Giuseppe li wkoll se jakkumpanjaw proċessjonalment lil patrun tagħhom f'Ruma. Mijiet li żgur jaqbżu l-1000 mistennija jkunu Ruma, anke familji li emigraw il-Kanada u l-Istati Uniti li mistennija jingħaqdu magħhudhom Ħamruniżi f'Ruma biex jiċċelebraw din l-okkażjoni memorabbli.